Il-proposti mħabbra mill-manifest elettorali tal-Partit Laburista mistennija jħallu madwar 7,000 euro fil-bwiet tal-familji Maltin u Għawċin. Ħabbar dan il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela waqt intervista f'attività politika fl-Orfejum il-Gżira, anke waqt li ta' spjegazzjoni ċara ta' dawn il-proposti. Mela mbagħad jekk naqdu da 3 miżuri flimkien għal din il-kopja il-twessiħ tal-in-work benefit, iż-żieda fiċ-Children's Allowance, it-tax savings mill-tax refund kif ukoll mit-twessiħ tat-tax bans, is-somma li ħatibqa' ġifieri l-ammont li ħajfdal fil-but ta' dik il-familja l-added income li se jkollha se jkun ta' 6,850 euro. Fuq medda ta' leġislatura waħda qed nitkellmu, ġifieri arak kemm se jifdal iżjed flus fil-but ta' din il-familja. Il-Prim Ministru qal li mal-Partit Laburista ta' fejn qiegħed għax dak li wieħed iwettqu u hekk se jkompli jagħmel jekk jingħata l-fiduċja. Dwar il-kriżi fl-Ukrajina u x'impatt din jista' jkollha fuq pajjiżna, il-Prim Ministru ta' garanzija lil poplu Malti Għawċi li l-Gvern se jieħu l-miżuri kollha meħtieġa sabiex bħalma għamel dejjem jipproteġi lin-nies. Il-Prim Ministru ħabbar ukoll ftehim kruċjali li sar mal-importaturi ta' ċertu ikel. Bejn il-bieraħ u llum irnexxilna nagħlqu ftehim mal-importaturi prinċipali ta' dan il-prodotti u l-intervent tal-Gvern se jkun jikkonsisti filli nagħtu l-likwidità meħtieġa, jiġifieri l-flus biżżejjed biex dawn l-importaturi jkunu jistgħu jimportaw il-ħażniet li huma neċessarji u allura jkollna ħażna neċessarja għal dik li hija supply. Se jkollna wkoll il-post fejn se jkunu qed jiġu maħżuna il-qmuħ u l-ġwies li huwa ġewwa il-Kordin Grain Terminal u hekk għax-xhur li ġejjin eliminajna r-riskju li jkollna nuqqas ta' provvista kif ukoll li jkollna impatt il fuq fil-prezzijiet. Fl-attività tas-sibt fil-għaxija tkellmet ukoll Antonella Rogers li semmit l-esperjenza tagħha f'mumenti vulnerabbli ta' ħajjitha meta kellha l-kanċer u kif dawn iż-żminijiet sabet li l-Gvern Laburista ta' sostenna għaliha u għal nies bħalha. Fost dawn hija semmiet il-mediċini b'xejn u l-iskema ta' New Hope Guarantee. Grazzi li bħala persuna li nagħmel parti mill-komunità LGBTIQ ġejt rikonoxxuta. Grazzi lil dawk li qaluli opportunista, għax illum edawn norikom li jien mhux opportunista, imma ex-nazzjonalista li se jivvota għall-ewwel darba il-Partit Laburista. Intant il-Prim Ministru ġie mistoqsi wkoll dwar l-Air Malta u aċċenna l-importanza li l-linja nazzjonali tal-ajru għandha għal qasam turistiku u dak tal-konnettività f'pajjiżna. Huwa saħaq li l-pjan ta' ristrutturar mixi tajjeb ħafna u spjega li dan qed juri riżultati pożittivi.